L-istituzzjoni edukattiva Domain Academy se tkompli twessa l-portafol tagħha billi toffri korsijiet ġodda f'setturi bħal dak tal-blockchain. Ħabbar dan iċ-ċermen tal-istituzzjoni Nicholas Kallus waqt l-għaxar ċerimonja ta' gradwazzjoni fil-preżenza ta' studenti minn 8 pajjiżi li temmew b'suċċess il-programm ta' studju tagħhom. Għal-futur qed inħallsu hija illi ħanestendu l-portafol tal-courses tagħna, fil-fatt ħanintroduċu degrees at doctorate level kif ukoll ħanespandu f'degrees fuq il-medical, blockchain u healthcare ukoll. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo saħaq dwar l-importanza li istituzzjonijiet bħal Domain Academy b'kollaborazzjoni ma' universitajiet barranin jagħtu l-opportunità lill-istudenti biex jiksbu l-kredenzjali tagħhom. Aħna qed inkomplu naħdmu biex Malta nagħmluha wow, dex mhux biss Malta. Destinazzjoni internazzjonali għall-edukazzjoni. Dan biex noffru kemm iktar possibiltajiet u opportunitajiet lill-istudenti Maltin, imma anke dawk li jiġu minn pajjiżi oħra. Victor Kassar, student li gradwa b'Extended Diploma in Leadership, tkellem dwar is-sodisfazzjoni fjum il-gradwazzjoni wara xhur ta' studju intensiv u persistenza li ma bħala. Jiena ġej mill-qasam mediku, allura xi ħaġa li totalment hija differenti mix-xena tiegħi, ġifieri l-affarijiet li tallimt, l-affarijiet li esperjenzajt huma xi ħaġa li ma nistax niddeskrivi, huma affarijiet li huma bżonjużi għax-xogħol u hija ħaġa li kulħadd għandu jagħmel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.